Inselmulkom, natukom il-lejla tajba u nilqgħukom f'xandira diretta għal darb'oħra mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn ser inwaslulkom il-lezzjo divina fir-rabaħat ta' żmien ta' matul ir-Randan Imqaddes. Ħadd il-ferħ il-Knisja llum ix-xitt għal ftit il-lewn roża, anke biex tfakkarna li ġimgħa wara l-oħra f'dan iż-żmien qed noqorbu lejn il-festa l-kbira tal-qawmin tal-mulej tagħna Sidna Ġesu Kristu. Il-lezzju divina lejla sejra titmexxa mill-Biblista Monsinjur Lawrenz Xiberras, il-Vanġelu tal-Lama u l-Menqa ta' Silwa. Ejjew nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi flimkien ma' dawk li qed jannimaw il-kant fis-santwarju insegwu minn fuq l-screens kantaw l-ewwel innu waqt il-purċissjoni tal-bidu bil-ktieb tal-Evanġelju.
Mixja l-koll għalun jitril jimsaħin min kelmtek ofetej neħxu bik unikbru fik ipamana mulej Ġesu kelmtek ħajja dawlalina għal riġlejna mużbiti meta mixja b'trimud lama ma nafux lejn fejn sejrin mixja l-koll għalun jitril jimsaħin min kelmtek ofetej neħxu bik unikbru fik ipamana mulej Ġesu kelmtek ħajja faraġtana il-tewilna qalbna mniktam tnissel fina raġta tama biex flimkien inkomplu triq mixja l-koll għalun jitril jimsaħin min kelmtek ofetej neħxu bik unikbru fik ipamana mulej Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jew nitolbu l-mulej f'dan il-mument ta' ġabra hawnhekk fis-Santwarju ta' Marija. Nitolbuh bħalma talbu l-ama li naraw id-don tal-fidi, naraw xi tgħidilna l-kelma tiegħu illum dan ir-rabaħat ta' din il-mixja qaddisa ir-Randan. Iktar ma nisvojtaw lilna nfusna, iktar ma nħalluh ikellimna, iktar il-kelma tiegħu tħalli il-frott. Nisimgħu issa bil-mod il-qari tal-Vanġelu. Gloria uti Filii le Christu. Gloria uti Filii le Christu. Mort inħsilt u ġejt nara. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej, Ġesu lema ħraġel għama minn twelidu u d-dixxipli tiegħu staqsewh: Rabbi, dan twieleb għama għax dineb hu stess jew għax dinbu l-ġenituri tiegħu? Ġesu wieġeb: mhux għax dineb hu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emejl ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni biex jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja jiena hu d-dawl tad-dinja. Kif qal dan, besaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u delek bih għajnejn ir-raġel għama u qallu: mur inħasel fil-menqa ta' Silwam, din tfisser il-mibgħut. Mela dak mar inħasel u ġie jara. Il-ġirien u dawk li s-soltu kienu jarawh
għax hu kien tal-lab qalu: dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud minnhom qalu iva hu, oħrajn qalu le imma jixbħu. Iżda hu qalilhom jiena hu. Qalulu: mela kif infetħulek għajnejk? Weġibhom: wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn dilikli għajnejja bih u qalli: mur fis-Silwam u nħasel hemm. Mort, inħsilt u ġejt nara. Qalulu: fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom: ma nafx. Lil dan il-bniedem li fl-imoddi kien għama ħaduh għand il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn l-għama, inserta kien is-Sibt. Il-Fariżej ukoll staqsew mill-ġdid lill-għama kif sar jara u hu qalilhom: għedli ftit tajn fuq għajnejja, mort l-inħasel u issa qiegħed nara. Xi wħud mill-Fariżej qalu: dan il-bniedem mhuwiex ġej minn għand Alla għax ma jħarisx is-Sibt. Iżda oħrajn qalu: kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dawn? U ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-għama: int x'jidhirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk? Qalilhom: dak profeta. Il-Lut ma ridux jemmnu li hu kien għama u ħadd dawl qabel ma bagħtu għall-ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom: dan li intom qegħdin tgħidu li twieled għama, dan binkom? Mela issa kif ġie jara? Il-ġenituri tiegħu wieġbu u qalulhom: nafu li dan hu t-tifel tagħna u li twieled għama, imma kif issa ġie jara dan ma nafuhx u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħajitkellem hu għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex beżgħu mill-Lut, għax il-Lut kienu ġa ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu hu l-Messija, isib ruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri wieġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal darb'oħra reġa' bagħtu għal dak li kien għama u qalulu: għati glorja lill-Alla, aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak weġibhom: jekk hux midneb ma nafx. Ħaġa waħda naf, li jien kont għama u issa qiegħed nara. Qalulu: imma hu x'għamillek? Kif fetaħhomlok għajnejk? U hu weġibhom: ġa għedtilkom u ma smajtux. Xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dix-xipli tiegħu? U qabdu jgħajruh u qalulu: dak int dix-xiplu tiegħu, aħna ta' Mosè dix-xipli. Aħna nafu li l-Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom: sewwa, hawn qiegħed l-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala u madankollu lili fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lill-midinbin, iżda imbagħad jekk wieħed ikun qiem lil Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu, lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mit-twelid. Li kieku dan ma kienx ġej minn għand Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu u qalulu: int se tgħallem lilna int li twelid dnubiet waħdek? U keċċewh il-barra. Ġesu sama li keċċewh il-barra, sabu u qallu: temmen inti f'bin il-bniedem? Dak wieġeb u qallu: min hu mulej biex nemmen fih? Qallu Ġesu: mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Qallu: nemmen mulej, u nxteħet arkubteħ qudiemu. Imbagħad Ġesu qal: jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq, biex min ma jarax isir jara u min jara
jama. Xi wħud mill-Farisej li kienu hemm madwaru semgħu jgħid dan u staqsewh: Aħna wkoll omja? Weġibhom Ġesu: Li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Imma issa qegħdin tgħidu: Aħna naraw, mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulejn. Lilek Kristu. Mixtieqa dawl fit tlamet nisru induru lejk għall-verità poplu ħaddil samilna tiegħek dawl biex taraf din l-art. Kun inti dawl iva mulej filubna dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim f'din dinja msejkna għalkemm bidnub aħna mtaqlin din kelmtek biss tista' salvana ħankunu leħnek fl-art. Kun inti dawl iva mulej filubna dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Aħna bil-ġuħ għall-ikel tiegħek baċ nistennew l-ilma il-ħaj ibnina fik lilek inxandru sakemm tgħix bik din l-art. Kun inti dawl iva mulej filubna dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Dan li għadna kemm smajna, il-Vanġelu jiġifieri, huwa s-sitt miraklu dejjem skont San Ġwan, għax dan l-Evanġelista tal-udi li kien iħobb ħafna n-numru 7, allura jirrakkonta 7 mirakli li jagħmel Ġesu meta nafu li jagħmel iktar. Dan huwa s-sitt wieħed. Huwa rakkont ta' miraklu qawwi ħafna, hawn dram. Għandna l-personaġġi Ġesu, l-ama, il-ġenituri tiegħu u l-Farizej u anki l-ġirien. Għandna dram qawwi. Imma għandna parallelizmu, imma kontra wieħed kontra l-ieħor. Ngħidilkom xi rrid ngħid. Għandna raġel ama spiċċa jara il-miraklu. Hemm il-Lowt, hemm il-Farizej li minn għalihom jaraw, iżda minkejja l-provi ta' Ġesu spiċċaw fid-dlam. Ara. Parallelizmu antitetiku kontra wieħed kontra l-ieħor. U Ġesu qalilhom fl-aħħar tal-Vanġelu li kieku kontu omja ma kontux ħatja ta' dnub, imma issa qegħdin tgħidu aħna naraw. Mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-Vanġelu jiftaħ li Ġesu jilmaħ l-ama. Iktar milli jilmaħ
Ġesu iffissa lejh il-kelma Griega l-verb, għax hemm żewġ verbi bil-Grieg tara, blepo u chorao. X'inhi d-differenza? Waħda tagħti daqqatajn u tibqa' għaddej. Blepo. Chorao tiffissa l-ħarsa tiegħek fuq dak li jkun. Allura Ġesu hekk ġralu iffissa l-ħarsa tiegħu fuq la ma kienx jaraħ il-Ġesu, imma Ġesu ħares lejh iffissa tħassru. Imma qabel ma għamel il-miraklu hemm ir-reazzjoni tad-dixxiepli. Mgħallem, qegħdin jaraw dan il-xena, mgħallem. Dan minnu ħati biex qiegħed jaqama. Min? U jew il-ġenituri tiegħu. Kien raġunament ħuti żbaljat ta'. U kien raġunament antik ħafna. Meta l-poplu ludi kien l-eżilju tal-Babilonja fis-sena 586 u Alla kien bagħtilhom il-profeta Eżekjiel. Waħda mill-punti li sant saħaq fuqhom Eżekjiel dik li ngħidu l-responsabilità personali. Għax dawn il-lut tal-eżilju kienu qegħdin jirraġunaw. Aħna qegħdin hawn fl-eżilju għax il-ġenituri tagħna dimbu. Il-ġenituri tagħna xeħtu taħt saqajhom jum is-sibt. Eżekjiel qallhom le. Intom qegħdin hawn responsabbli ta' għemielkom, ir-responsabilità personali. U Ġesu għalilhom la dinepow u lanqas il-ġenituri tiegħu. Dak raġunament ħażin. Int trid tirrispondi quddiem is-Sinjur Alla skont għemielek. Ma tgħidilhom minħabba fih se nagħmel il-miraklu, is-sinjal u tidher il-glorja ta' Alla. Għax jiena id-dawl. Imbagħad ngħaddu għal l-azzjoni ta' kif sar il-miraklu. Anke hawnhekk jien kont qed nirrifletti, nistudja, hekk, għax it-test ikellmek waħdu taf, aktar minn ħafna kotba taqra u terġa' taqra. Innotajt li hawn 7 verbi, issa numru 7 San Ġwan. Bħalma għandu 7 verbi, pereżempju, qabel waqt il-ħasil ta' riġlejn l-apostli. Bħalma neħħa l-mantar, libes il-fardal, waddab l-ilma, xeħħet l-ilma, ħas l-ilhom. Bħalma għandu pereżempju 7 skont San Ġwan dejjem Ġesu jgħid autodefinizzjoni. Xiġifieri, minnu Ġesu? Auto. Jien ir-raj it-tajjeb, jien il-bieb tan-naġ, jien il-ħobs ħaj nieżel mis-sema, jien id-dawl tad-dinja, jien id-dilja vera. 7. Jien il-qawmien u l-ħajja, jien it-triq, il-verità. 7. U anki hawnhekk għandna 7 verbi. Li ma huma? Ġesu is-suġġett. Ħanimxu bil-mur. Ġesu. X'għamel Ġesu? Beżaq fl-art. Għamel mill-bżieq qisu tajn. Dilek bit-tajn lajne. Allu mowr ikmandaħ, mowr inħasel fil-menqa ta' Silwa. Mowr. Dak mar. Ikmandaħ mar. Inħasel ġejar. 6 verbi, 6 azzjonijiet. Ġesu u l-għama.
Interessanti li mhux l-ama talab il-Ġesu hawnhekk f'dan il-Vanġelu, ara ta' Ġeriko, iva. Imma Ġesu, dik il-ħarsa profonda ta' Ġesu lejn dak l-ama. U Ġesu għamel it-tajn. San Ġwan għandu ħafna referenzi għall-Antik Testament mingħajr ma jgħidilna. Ħanatikom xi eżempji biex imbagħad infissru dan. Ma jgħidilniex imma għandu ħafna referenzi. Per eżempju, bil-lejl ma' Nikodemu għallu kif Mosè refa s-serb fid-deżert hekk jenħtieġ li jiġi molli bin il-bniedem biex kull min jemmen pistew, jemmen fih. Hawnhekk San Ġwan qed jirreferi meta l-Lut fl-eżilju gidmuhom is-sriep, imutu, Mosè jitlob il-Alla għallu għamel serb tar bronz u lieħ u min ikun migdum ħares leh u jfieq. Ara, San Ġwan. Eżempju ieħor, San Ġwan jgħid salbu il-Ġesu ma' tnejn oħra u l-Ġesu fin-nofs, għax jgħid il-kelma nofs, San Ġwan, in the middle, aħna għandna t-tokk, għalhekk it-tokk fin-nofs, għaliex? Jgħid jagħmel paragun ma' s-siġra tan-nofs tal-Eden, qed jgħidilna kif mis-siġra tan-nofs tal-Eden daħlet il-mewt, għax Eva, Alla teħux minn dik is-siġra tan-nofs, issa mis-siġra tan-nofs li għandna fuq il-Kalvarju ġejja l-fidwa, in-nofs. Pereżempju jgħidilna San Ġwan ukoll, ara kemm huma żbieda. Xin Ġesu għajjad bil-aċċ, għandi l-aċċ, għaċċan bil-qabdu sponza, ixappuha fil-imbit qares u likwidu qawwi, waħluwa ma xiex, manjama tal-issopu, jgħid San Ġwan. Fejn irid ifakkarna? Irid ifakkarna f'Mosè, kapitlu 12, ġifieri 1300 sena qabel Kristu, meta għallu waqtu lil-ħaruf aqbad bukkett tal-issopu billu fid-demm ta' dak il-ħaruf u ċappas il-bibien biex x'in jgħaddi il-kastik u jara d-demm mċappas jibqa' għaddej lejdi tal-mulejt il-modija imma s-sopu. U San Ġwan qed ifakkarna fis-sopu ta' żmien Mosè. Issa wkoll hekk hawnhekk għandna żewġ eżempji. It-tajn u l-ħasejn. It-tajn. Għamel it-tajn. Fejn irid ifakkarna San Ġwan? Din ħafifa nafuha. Kapitlu 2 tal-Ġenesi. Alla jagħmel mit-tajn tal-art Alla. Figura, pastur. Il-fraġilità tal-bniedem. Aħna bnies fraġli ninkisru, għandna bżonn l-għajnuna ta' Alla u ta' xulxejn fl-imkien. It-tajn, għamel it-tajn. San Ġwan Kriżostmu jgħid jekk dan kien jara Ġesu għamillu t-tajn għamieħ. Ma it-tajn tagħmlu fil-għajnejn. Imma jrid ifakkarna aħna bnedmin tat-tajn. Hekk irid jgħidilna San Ġwan. It-tieni eżempju tal-Antik Testament San Ġwan għamillu t-tajn għallu mur inħasel fil-menqa ta' Silwam, issa ngħidu fuq Silwam. Hawnhekk fejn irid ifakkarna San Ġwan? Irid ifakkarna meta kien hemm raġel Naaman tas-Sirja marid bil-ġdiem,
il-qaddejja li kienet ludija qaltlu mur, Izrael hemm bniedem ta' Alla, ifejqek. Kien il-profeta Eliżew. U mar Naaman għandan Eliżew għallu batu jinħasel l-istess verb. Jinħasel fi xmara Ġordan. U għall-ewwel dan Naaman rabja, għal jaħsibtu se jagħmel xi ħaġa kbir. Għalmen aħna f'pajjiżna m'għandna żewġ xmajjar kbar, Farfar u Abana, hemm bżonn jiġi jibatni fil-Ġordan. Għalulu inti mhux jibatek, mur inħasel. U dak mar jinħasel u għaddilu l-ġdiem fiq. Issa San Ġwan hawnhekk qed ifakkarna f'dan qed ifakkarna San Ġwan u jgħidilna hawn ix-xepp Ġesu jibat il-dan l-ama jinħasel fil-menqa ta' Silwam, hawnhekk hawn ħafna xi tgħid fuq Silwam il-mibgħut. Issa ngħidilkom ma ħanfisser din. Qal Silwam il-mibgħut. U min hu il-mibgħut? Jekk mhux Kristu il-mibgħut. Il-mibgħut ta' Alla. Mela qed jgħidlu inħasel fil-mibgħut. Inħasel fija argam sabiħa. Inħasel fija, inħasel fit-tagħlim tiegħi u tfiq u tibda tara. Il-mibgħut. Ma ngħidu kelma fuq Silwam. Silwam din il-menqa dal-ilma mhux ta' żmien Ġesu, imma għadu hemm. Silwam għadha hemm. Silwam ta' fil-bidu tagħha minn għajn naturali l-Gihon. Tira l-ilma. Imbagħad Silwam kien is-Sultan Heżekija illi jagħmel kanal tal-ilma biex idaħħal l-ilma minn barra għal ġolb kollox minn taħt l-art bil-moħbi, ma jidher xejn minn barra, għal taħt il-belt ta' Ġerusalemm. Twila bejn wieħed u ieħor 9 kilometru. Wassal, u l-kteb ta' Slatin, it-tieni kteb ta' Slatin, 20, kapitlu 20, vers 20, jgħid din il-ħaġa illi Heżekija għamel il-kanal u daħħal l-ilma fil-belt ta' Ġerusalemm. Dan għadu hemm. Ħanajdilkom, 50 sena ilu, meta mort l-ewwel darba jien mxejtu dal-ilma, mxejnieh, mhux illum ta' ilma fresk għadu hemm. Għallu mur inħasel Silwam f'dal-ilma frisk. Heżekija is-sena 700 u xi ħaġa fuq it-tletinijiet. Min dan l-ilma ta' Silwam fil-festa tal-Erejjex, waħda mit-tliet festi kbar, il-festa tal-Eid, dal-waqt jagħmluha, il-Mogħdija, il-festa tal-ġimgħat, 7 ġimgħat fuq l-Eid, u l-festa tal-Erejjex, it-tliet festi kbar, imsejħin tal-pellegrinaġġi, għax ħafna luti telgħu Ġerusalemm. F'din il-festa li ddum ġimgħa tal-Erejjex għax jibnu għarix u possibilment torqod fih għadna l-aħħar ġimgħa ta' Settembru u Ottubru, hemmhekk tkun għadha l-klima sħuna. F'waħda mill-ġranet matul din il-ġimgħa tal-festa tal-Erejjex, in-nies, il-Leviti, il-qassisin u l-qassis il-kbir biqja kbira f'idejhom u tal-qassisin tkun tad-deb. Jinżlu purċissjoni hawn isfel, hemm isfel fis-Silwam, mit-tempju, mill-bitħa tat-tempju, il-bitħa tal-artal, għax kemm fih 5 btieħi il-tempju, jinżlu mit-taraġġ, jinżlu f'din fejn Silwam, jimlew l-ilma, jitelgħu jkantaw is-salmi gradwali għax tilejn taraġġ, u jixħtu l-ilma
f'riġlejn l-artal li jfisser jirringrazzjaw il-mulej għal frott li huma ġabru, it-Thanksgiving Day. Għalhekk Settembru, l-aħħar ġimgħa ta' Settembru, l-ewwel ġimgħa ta' Ottubru. U jitolbu il-mulej biex jibgħatilhom xita f'waqta. Silwam l-ilma ta' dan il-kanal ta' din line frisk u Ġesu lil dan l-ama jibgħatu f'din line biex jinħasel. U bdieħ mar inħasel u ġejjara. Din hija l-ewwel parti. U ġejjara. U dan il-povru raġel ħajibda l-kalvarju tiegħu issa. L-ewwel il-ġirien. Dan mhux is-soltu li jkun jitlob, dan x'inhu? Dan mhux is-soltu li naraw jitlob. Min jgħid iva inqasmu bejniethom tajba dejn. Min jgħid iva u min jgħid le. Imma għallhom iva jiena kont nama u ġejt nara. Għalulu dawn il-ġirien Alla jbierek, dan kif? Għallhom wieħed kemm sabiħ, wieħed raġel jgħidulu Ġesu. Jiena fejn naf minnu. Ma kienux kuntenti. Ħaduh għand il-Fariżej ħajeżamina għalhekk miraklu drammatizzat. Ħaduh għand il-Fariżej. Issa dakinhar kien is-Sibt. U allura li tagħmel it-tajn f'jum is-Sibt, ix-Xabatt, il-mistrieħ, inti qiegħed tikser mingħajr argumenti ta' xejn, tikser jum is-Sibt. M'intix tobdej il-liġi ta' Mosè. Mela ftit tajn ma tistax tagħmlu għax tikser il-liġi, imbagħad wieħed għama tħalli ħama biex. Allura bdiet id-diskussjoni mal-Fariżej. Kif tista' tgħid li dan il-bniedem ġej minn Alla meta qed jikser jum is-Sibt, midneb? Ieħor jgħidilhom jiena x'inhu ma nafx. Naf li kont għama u dan ħadd ma jista' jiġħdu imma issa qiegħed nara. Qiegħed nara u bdiet tissaħħaħ fih il-fidi f'dak Ġesu. Għalulu fejn hu dan? Għallhom jiena ma nafx fejn hu. Eżan affarijiet u xejn. Idumu sakemm aħna naqraw sekwenza mixja, imma Ġesu batu. Naturalment kellu bżonn ta' ħadd ieħor biex jinżel is-silwa. Beda jara, Ġesu telaq mill-post, ma nafx fejn hu, u l-Ġesu qatt ma kien rah, issa naraw fl-aħħar. Ma setax jara l-Ġesu, jien ma nafx fejn hu, għalilhom weġibhom ma nafx fejn hu Ġesu. Ħanagħmel osservazzjoni. Min irid jimxi wara Ġesu ħuti. Irid iresti ruħu ftit jew wisq għad taqbida ta'. Għax it-tagħlim ta' Ġesu ma jaqbilx mat-tagħlim tad-dinja. Dal-povru bniedem se jibda jimxi wara Ġesu. Jgħidlu int profeta, għallhom dak profeta. Beda ġej l-inkwiet. Beda ġej tieħ ta' qalb, min ifixklu. U ma kienux kuntenti.
batu għal ġenituri tiegħu ara daqsxejn. U l-istess jagħmlulhom l-istess domanda. Dan it-tifel tagħkom ejfa t-tifel dan. Min twelidu kien għama. Min twelidu. Mela kif issa jiet jara? Issa dawn il-ġenituri kienu jafu. Ħanidħlu daqsxejn fid-dettall ta' hawnhekk. Kienu jafu illi l-Farizej kien sar ħanejdulu konċilju f'Jamnija. Iltaqgħu il-kapijiet tal-Lut. Sa din hija xi ħaġa wara, imma San Ġwan jinkludija. Fejn fost l-oħrajn iddeċidew żewġ affarijiet importanti li għandhom x'jaqsmu ma' dawk il-Lut li saru u insara. Li ma kienu dawn? Number 1. X'kodba jistgħu jużaw fis-sinagogi tagħhom għax kienu ġabdew jidhru xi kodba tat-Testament il-ġdid. Allura dawn iddeċidew li dawn it-tali kodba ma jistgħux jinqraw. L-espressjoni hija jaħarqu l-idejn. Jaħarqu l-idejn din l-ewwel waħda. U ddeċidew ukoll li min jistqar li Ġesu huwa il-mibgħut, il-Messija, ikeċċuh il-barra mis-sinagoga. Issa ngħidilkom kemm affarijiet żbieħ. Dak tafu x'ifisser ikeċċuh mis-sinagoga ifisser. Ma jħalluk ma jibqalek iktar x'taqsam ħajja reliġjuża barra. Ma jkollokx taqsam mal-ħajja soċjali, inskomunikat. Ma jkollokx taqsam mal-ħajja tal-politika. Fuq kollox, inti ma għadekx membru tal-familja ta' Abraham. Kien hemm 3 kwalitajiet ta' tkeċċija mis-sinagoga. 3 kwalitajiet. Ħanaqrawhom bil-ludej u nfisser. L-ewwel waħda, l-ewwel tkeċċija. Seżu fatt. Ikeċċuk għal ġimgħa. Għandek ġimgħa sħiħa ma tistax tidħol fis-sinagoga. Titlob ġimgħa. It-tieni, xammata. Iktar ħarxa. Iddum xahar imkeċċi. Għandek xahar ma tistax tiġi titlob magħna, maqtuħ. U l-aħħar wieħed, l-aħħar skomunika ħerem hija total destruction. Bħal meta kienu jagħmlu ħerem, meta jirbħu xi belt, jridu jaqirdu kollox, in-nies, il-bejjem, l-annima, ħerem, total destruction. Mela jekk tmissek din il-skomunika għandek omrok kollu. Maqtuħ m'għadekx membru tagħna, m'għadekx membru tal-familja ta' Abraham. M'intix ħassalva, pagan, goj. Hija skomunika formali u uffiċjali. Għalhekk dawn il-ġenituri x'ħimbagħtu ara l-kuntest kemm hu sabiħ issa. X'ħimbagħtu għalihom kienu imwerwrejn. Dan li qegħdin tgħidu twilet tama t-tifel tagħkom dan binkom. Illa wina. It-tifel dan. Nafu li dan itqara kemm sabiħ issa id-dram. Issa dan twilet tama. U issa kif ġej jara? Issa kif ġej jara? Ma nafux. U anqas ma nafu, ara x'dettal kemm hu sabiħ, min fetaħlu għajnejh. Dak kellhom xabla kundanna imdendla fuq rashom dal-ġenituri. Jgħidu xi ħaġa favur Ġesu. Staqsu lilu.
żmien għandu ħajitkellem u għalih innifsu. Imma wieġbu hekk dawn il-povri ġenituri tal-ama għax kienu jafu. Issa ma ninsewx niftakru nitalmu li Ġesu din qala fil-kapitlu 12 għalinna hekk Ġesu. Ħafna mhux għalinna wara li jagħmel il-miraklu u għallem meta kien hemm dawk il-Griegi jistaqsu marru jitolbu lil Filippu biex iressaqu lil Indrej, ġex ismijiet Griegi dawn, Filippos u Ħaner Andros, għalhekk marru fejnhom Griegi. Ridu jissieħbu mal-Lut, jistaqsu biex irresqu man Ġesu u Ġesu instemet rada, imbagħad għandna hekk miktub. Ħafna isemmuha kemm sabiħa u kemm taqbel ma' dan. Ħafna mill-kapijiet emmnu fih. Iżda minħabba l-Fariżej dan ma stqarrewx biex isemmuha preċiża biex ma jitkeċċewx il-barra mis-sinagoga. Dan huwa test ieħor li jikkonferma isaħħaħ dawk il-povri ġenituri tal-ama kemm kienu imwerurejn mill-kapijiet li jkeċċuhom, jiskomunikawhom bħala membri tal-familja ta' Abram. Kapijiet jgħid il-Vanġel San Ġwan dan emmnu f'Ġesu. Iżda minħabba l-Fariżej ma kienux jistqarru. Nikodemu mar bil-lejl għandu għarax persekuzzjoni bil-lejl. Għax biex ma jitkeċċewx il-barra mis-sinagoga. Dan huwa l-kapitlu 12 vers 42. Kemmu sabiħ, ħuti, kemmu sabiħ. X'inti studjak il-kuntest, kemmu sabiħ. U x-xena tkompli issir iktar gravi iktar qawwija iktar aggressiva. Jerġgħu jgħidu x'imma ma ħadux risposta mingħand il-ġenituri, jerġgħu jgħidu lill-lama. Iġaluh jaħlef. Għati glorja lill-Alla. Aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. X'waħda di? Aħna nafu. Għati glorja lill-Alla. Faħħar l-Alla. Ħallik minn dan il-bniedem. Għax għalilhom dak profeta. Titlu ta' profeta il-minħata tiegħek. Nar il-ħadd smajna ukoll dan it-titlu dik il-mara, is-Sammaritana, il-profeta, x'inqalla mhux bil-żwejġek, il-profeta. Dan huwa midneb, xena aggressiva ħafna. Wieġeb jgħidilhom jien ġa qedtilkom u ma smajtux. Issa mlek sabiħ jaqgħu tridu intom ukoll issiru disċipli tiegħu. Għaw riflessjoni sabiħa hawnhekk, ħafna sabiħa. Jaqgħu intom ukoll fuq il-kelma ukoll. Il-kelma ukoll kai bil-Grieg turi kif għall-ewwel darba isemgħuha kemm sabiħa. Dan ir-raġel li issa beda jara, beda jqis lilu nnifsu bħala disċiplu ta' Ġesu. Intom ukoll, jien diġà, mela intom ukoll tridu ssiru bħali. Ara x'bidla saret, Jaqgħu intom ukoll tridu ssiru disċiplu ta' Ġesu ukoll. Mela dal-lama beda jara mhux biss fiżikament imma wkoll
spiritualment. Beda jara, beda jemmen f'Ġesu ta' Nazaret. Kemm hija sabiħa għawdi. Imma dawn in-nies ma qatgħux qalbu. Komplew jitturmentaw. Nirrepeti ħuti ta' min irid jgħix wara Ġesu lesti ħajtek ftit jew wisq komplew jitturmentaw. Blaqwa turment li setgħu jagħtuh. Int se tgħallem lilna għalħa jirritorna l-istess argument. Int li twelid b'nubiet waħdek, int ħatgħallem, ti min qallek li dak twiled dax ġudizzju. Min qallek li dak twiled bid-nubiet? Min? U keċċewh il-barra. Qawwija l-aħwa ta' u keċċewh il-barra. Skomunikaw. Komunikare, to communicate taqqat. Blesse, essem pura fil-lingwi, tiġi l-oppost. Skomunikat, maqtuħ. M'għandekx ċans terġa' tingħaqad. Keċċewh il-barra. Is-segwaċi ta' Ġesu. U hawnhekk il-Vanġeli jkompli joħroġ il-ħniena, il-qalb umli u mansweta tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli ta' Ġesu. Din l-aħħar parti ta' minna ħafna kuraġġ, ta' ħafna. Ġesu sama li keċċewh il-barra, tirrepeti l-istess kelma. Il-barra mis-sinagoga ta' għatihom ħerem, total destruction, ma fadallikx ċans tingħaqad magħna. Int m'għadekx meqjus bħala wieħed minn uliet Abraham. Int sirt pagan, goj għalina. Ma tistax tidħol fit-tempju biktar, ma tistax tersaq lejn is-sinagoga nhar ta' Sibt, ma tistax tiġi tiċċelebra il-festi magħna, maqtuħ. Ġesu sama li keċċewh il-barra. Sabu u qallu. Interessanti San Ġwan ta' jibda billi jgħid li il-miraklu ħareġ mill-inizjattiva ta' Ġesu. Ġesu lemaħ edna ħares lejh. Ġesu. Mhux lama ma kienx raħ il-Ġesu. Ħares lejh, issa jerġgħu hekk. Sabu, ġifieri Ġesu ma risib il-dak lama. Ġesu għadu jfittixna, għadu jiġri warajna. Il-Papa kontinwament tambar fuq dan il-ħsieb. Għalhekk żmien ir-Randan, għalhekk il-mument li nisimgħu l-kelma, għax il-kelma xapla, il-kelma imqasta żabra kien hemm fuq il-bullettin, jistennejt oħra dil-ġimgħa, xi tixbieħa oħra, imma il-kelma talla dawl. Sabu Ġesu min jeddu u qallu. U ġej il-konklużjoni. Temmen int f'bin il-bniedem. Temmen verb komun ħafna f'San Ġwan. Xi 35 darba, waqt li fis-sinottiċi l-oħra, fit-tlieta l-oħra Mattew, Marku, Luqa, il-verb temmen minn darbet biss jissemma u f'San Ġwan waħdu 35 darba. Temmen bistew. Int f'bin il-bniedem. Dak qallu minu mulej, Kyrios, Kyrie eleison, kelma Griega, mulej, issa dan it-titlu mulej,
Kyrios bil-Grek kien jingħata lill-Alla, il-kelma Jahve ta' Mosè. Jahve bil-Ludi, Kyrios bil-Grek, mulej. Minu mulej? Biex nemmen fih, irritorna l-verb. Temmen, minu mulej? Biex nemmen fih. Ġesu kompli jistqar. Mhux biss rajtu, imma wkoll u dak stess li qiegħed ikellmek. Quddiemek. Xena. U l-ieħor mill-qut mill-kelma ta' Ġesu jispara u jgħidlu nemmen mulej. Reġa' ritorna l-istess verb. Temmen, nemmen mulej. Issa ġej il-prova li huwa Kyrios u nxteħet arku btejħ qudiemu il-proskineo. U dak huwa verb użat biss ma' Alla. X'kien ix-xitan waħda mit-tentazzjonijiet jekk inti nxteħet ta' duranti, proskineo. Tinżila. L-ieħor qallu l-mulej Alla biss għandek tadura. U dan il-verb jużah Mattew ukoll meta l-maġi jidħlu għand Ġesu, u imuh bħala Alla għax inxteħtu fl-art proskineo. Il-ġest, ir-riverenza bid-devozzjoni li aħna għandna nagħmlu quddiem l-Ewkaristija. Proskineo. Inxteħet arku btejħ qudiemu. Anzi forsi kieku nżejt inxteħet fl-arku btejħ fl-art kienet iktar qawwija. Sa fejn wasal l-ama għax emmen f'Ġesu. Kemm huwa Vanġelu ħanikkonkludi li jagħmlilna kuraġġ. Kemm huwa Vanġelu li jimliena iqawwina biex ma naqtgħux qalbna. Għax ma naqtgħux qalbna? Għax maħniex mexjin wara il-Kalvarju biss, wara l-Kalvarju imma mexjin wara l-qabar miftuħ, wara l-qabar glorjuż, wara dak li għadda mill-mewt għamel il-Passover, għadda mill-mewt għal-ħajja, id-dawl tagħna. Ejjew il-dan Ġesu il-Kyrios tagħna. Ejjew inkomplu insegwuh, nimxu warajh u nsibu il-premju, is-serħan, il-paċi f'din id-dinja u fl-oħra. Ejju issa flimkien inkantaw it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawi
l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, is-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Għatina llum. Afrilna it-tlubi tagħna. Afrilna it-tlubi tagħna. Ejjew imbaxxu rasna u nieħdu l-barka ta' Alla l-istess kelma li jwaslilna. Il-barka ta' Alla li jista' kollox fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Meta rad qulubna u naftaw fal-ħanin, aħna nsibu dik il-għajn tal-fer tas-sew. Meta nollu jdejna l-fuq biex infaħru lil-mulej, aħna nsibu tama biex nimxu il-qudiem. Ġi biex jgħixu jammar fostna, sa biex ngħixu fil-ħelsien, u ħabrilna s-saltna tal-lam u jiftinna triq taslim. Meta rad qulubna u naftaw fal-ħanin, aħna nsibu dik il-għajn tal-fer tas-sew. Meta nollu jdejna l-fuq biex infaħru lil-mulej, aħna nsibu tama biex nimxu il-qudiem. Qatt ma jkollna tlam ġo qalbna għaxu jkun id-dawl witri, qatt mi bedaw qatt il-gwerra jwellidna f'sema ġdid. Meta rad qulubna u naftaw fal-ħanin. Ġesu Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin, illum bħalma għamel ma dak ir-raġel imwielet għama irid jagħtina d-dawl bil-ħasil fl-ilma mhux iżjed tal-menqa ta' Silwam imma tal-Magħmudija. Ejjew nilqgħu din il-grazzja kbira f'dan ir-Randan illi nħallu l-kelma tiegħu tkun id-dawl tagħna. Il-Knisja llum iċċelebrat ir-rabaħat tar-Randan u għalhekk dan rebaħ fuq is-solennità ta' San Giusepp, Arus Kastismu tal-Verġni Marija Missier Putattiv ta' Ġesu illi niċċelebraw normalment fit-19 ta' Marzu. Dan liturġikament se jiġi ċelebrat għada.
Ejjew fit-tmiem din ix-xandira ndawru ħarsitna fuq dan il-missier tal-familja Mqazza u missier ukoll tal-Knisja illi lilu ġiet fdata għal protezzjoni u nitolbuh mill-qalb. Qaddes Giuseppi, fil-hemm li fih ninsabu lejk nirrikorru u b'tama qawwija insejħu il-patroċinju tiegħek wara dak tal-arusa imqazza tiegħek. Mela fġieħ dik ir-rabta għażiża ta' mħabba illi bija kont marbut ma' xebba bla teba Alla u fġieħ dik l-imħabba ta' missier li bija ħabbejt li tfajjel Ġesu, nitolbuk li tħares ħarsa ħilwa lejn il-wirt għażiż li Ġesu Kristu rebaħ b'demmu u bis-seta u blajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif int, Giuseppi, kont taħseb f'din l-ar tal-familja Mqazza u tħarisa, hekk ukoll ħu ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn ġo nofsna missier ħanin din il-pesta ta' eruri u ta' ħażen li qed imardu d-dinja. Iqaf magħna mis-smewiet f'din il-gwerra illi għandna mal-qawwa ta' dlamijiet u protettur qawwi tagħna. U kif darba ħlist mill-mewt lil bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja Mqazza Talla mit-tnassis tal-edewwa u minn kull hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed u waħda minna il-patroċinju tiegħek sabiex bl-eżempju u bl-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqilgħu lejna ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.